Partit Nazzjonalista fil-Gvern jagħti lura s-saħħa, ir-riżorsi u t-tenjeta li jixra li jkollhom il-Kunsilli Lokali. Hija din il-weda tal-Partit Nazzjonalista li ħarġet b'mod ċar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Kunsilli Lokali Karl Guder u s-Sindku ta' Swieqin Noel Muscat. Il-Partit Nazzjonalista li jkun fil-Gvern irid jara l-ewwel nett illi nagħtu d-dinjità lill-Kunsilli Lokali tagħna. Kunsilli Lokali m'għandhomx id-dinjità billi nbidlu l-isem tagħhom fuq biċċa karta u mbagħad kif ngħidu bl-Ingliż we run rough shod li nagħmlu li rridu u ma nagħtux każhom. Imma li naraw illi jkollhom sej verament meta se jsir tibdil fil-lokalità tagħhom. It-tieni nett naħseb illi wasal iż-żmien illi nżidu kemm ir-riżorsi, meta nitkellem fuq riżorsi qed titkellem fuq nies, qed titkellem fuq finanzjament, imma aktar minn hekk is-saħħa illi għandhom il-Kunsill Lokali. Din il-konferenza issejħet fid-dawl ta' proġett infrastrutturali se jkun qed jagħmel il-Gvern Laburista fl-Akwati tal-Luxol. Proġett li kif propost bħalissa se jkun qed joħloq inkonvenjent kbir għar-residenti tal-Akwati b'mod speċjali dawk tas-swieqi. Karl Guder saħaq li dak li qed jiġri f'dan il-proġett ilna naraw jiġri tul dawn l-aħħar snin fejn Transport Malta tiltaqa' mal-Kunsill Lokali bi pjan imbagħad tbiddel il-pjan mingħajr ebda konsiderazzjoni ta' x'inhu l-aħjar għar-residenti. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista saħaq li wasal iż-żmien lill-karba tar-residenti tinstema' għaliex il-Kunsilli jafu x'inhu l-aħjar u x'għandhom bżonn verament in-nies tal-lokalitajiet. Minnaħa tiegħu is-Sindku Noel Muscat saħaq li l-Kunsill mhux kontra li jsir xi ħaġa fl-Akwati tal-Luxol għaliex evidenti li hemm problema ta' traffiku, iżda saħaq li huwa kontra l-pjan kif propost mill-Gvern. B'dawn il-pjanti, il-residenti tas-swieqi ħajbatu ħafna. Per eżempju, fejn qegħdin hawnhekk u fejn kienet proġettata roundabout, allura karozzi jistgħu joħorġu u jduru fuq ix-Xelluk u fuq il-Lemin, ħassir Xelluk biss. Mela inti biex toħroġ minn hawn u trid tmur lejn San Ġiljan, titla' sa roundabout li qiegħda mhux ħażin il-bot, iddur u terġa' tinżel. It-triq ibraċċ li llum sa ftit ilu wkoll kienet tista' toħroġ fuq ix-Xelluk u fuq il-Lemin ħassir Xelluk biss ukoll. U triq id-dris iktar l-isfel li llum toħroġ Xelluk biss ħa tibqa' Xelluk biss. Mela, kif tara min jagħmel użu minn hawnhekk minn din l-area se jkollu tbatija li jmur l'hemm fuq. X'se jiġri ir-residenti mhux se jagħżlu daw it-toroq u se jagħżlu toroq oħra u joħolqu konfużjoni kbira fil-lokalità. Is-Sindku ta' Swieqi spjega kif din il-lokalità għandha 16,000 resident u se tkompli tikber appena jitlestew numru ta' proġetti ta' kostruzzjoni li hemm għaddejjin bħalissa.